Wara stennija ta' 7 xhur għal-rapport ta' traffiku short term tal-Partit Nazzjonalista, issa x-Shadow Minister Marta Sportelli tridna nistennew iktar. Dan biex tgħidilna kif se jaħdmu l-ftit proposti oriġinali. Fil-fatt ir-rapport huwa mimli proposti ikkupjati, imbagħad hemm ftit li qed isiru mill-Partit Nazzjonalista. Staqsejna lil Marta Sportelli fuq 2 minnhom, dik dwar it-trasport ta' tfal tal-iskola u t-trasport tal-ħaddiema tal-gvern, dwar kif jistgħu jkunu implementati u kemm stmaw huma li jistgħu jiswew il-gvern. U wara 7 xhur għaltilna nistennew ftit oħra. Ma rispondejtniex propjament. U fil-ġranet li ġejjin nkunu nistgħu nitlu iktar fid-dettall. Għalhekk għal dawn il-mistoqsijiet naturali li suppost kellhom ikunu inklużi fir-rapport stess li kieku kien infassal bil-għaqal bqajna bla risposta. L-uniku konsolazzjoni ta' Portelli kien appoġġ li sa issa ħadd ma ddikjarah pubblikament. Il-imsieħba soċjali kollha, inkluż il-General Workers Union, ħarġet u faħret dawn il-proposti u kollha kemm huma qalu wkoll li huma doable and with a short budget, with a very limited budget. Id-dikjarazzjoni ta' Portelli hija waħda minn sensiela li se jsiru mill-Partit Nazzjonalista bil-għan li jżid il-pressjoni fuq l-imsieħba soċjali li sa issa għadhom ma ħarġu ebda stqarrija uffiċjali biex ifaħru dan ir-rapport.